Id-diskussjonijiet bejn il-Prim Ministru u l-Kap tal-Oppożizzjoni dwar il-Prim Imħallef se jkomplu grazzi għall-intervent tal-President tar-Repubblika. Dan wara illi tard fil-għaxija Miriam Spiteri de Bono sejħet fil-Palazz ta' San Anton kemm lil Robert Abela kif ukoll lil Elix Borg. Fil-fatt wara l-azzjoni li ħa Elix Borg dal-għodu biex il-President tintervjeni, issa sar magħruf li d-diskussjonijiet bejn iż-żewġ naħat se jkomplu għada. Wara li dal-għodu stess kuntattjajt lill-President u rejta x-xewqa tiegħi li ssejjaħ lili u l-Prim Ministru biex inkomplu bid-diskussjonijiet. Laqti talba u fil-fatt sejħet għal-Prim Ministru kien ftit hawnhekk ftit tal-minuti ilu, sejħet lili u fil-fatt iddiskutejna u rietni l-importanza illi inkomplu għaddejjin bid-diskussjonijiet bejnietna u mhux bl-impożizzjoni. U għalhekk jiġifieri fil-fatt ftit tal-minuti qabel ma ġejt fejn il-President ċempel il-Prim Ministru l-uffiċċju tiegħi fejn tani diġà appuntament għal għada biex niltaqgħu nkomplu bid-diskussjonijiet u għalhekk issa kif ilni nisħaq dal-aħħar ġimgħat mhux ħankomplu għaddejjin bl-impożizzjoni kif kienet jagħmel dal-aħħar ġranet il-Prim Ministru, imma ħankomplu bid-diskussjoni għaliex fl-aħħar mill-aħħar anke l-President saħqet illi fuq din il-materja tkun hemm il-qbil ma jistax jiġi impost minnha waħda, fil-fatt il-Kostituzzjoni tajt biċ-ċar illi jekk ma jkunx hemm qbil maħniex ħanimxu għalhekk issa fil-fatt għadha ħankomplu għaddejjin bid-diskussjonijiet u kalla jrid naslu għall-isem illi għandu jokkupa il-kariga ta' Prim Imħallef. Din is-saga sħiħa żviluppat wara li l-Prim Ministru baqa' stinat bl-isem li ritu għal Prim Imħallef minflok daħal f'diskussjonijiet serji mal-Oppożizzjoni, dan meta kien jaf illi għal din il-ħatra jeħtieġ konsensus parlamentari. Għalissa Market Kuti għadu qed jokkupa il-kariga ta' Prim Imħallef.